Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Lura fl-2006 Gvern Nazzjonalista kien ressa abbozz ta' liġi biex jemenda l-kodiċi kriminali. Dan l-abbozz ta' liġi kien jitratta diversi aspetti, imma moħbi fost l-emendi proposti kien hemm tibdil biex ikunu kontrollat il-mod kif ċittadini se jitlob il-ftuħ ta' inkjesta maġisterjali. Il-Viċi Prim Ministru Ministru tal-Ġustizzja u Intern Tonio Borg kien qal li meta inkjesta maġisterjali tibda mhux fuq inizjattiva tal-Pulizija jew tal-Avukat Ġenerali kellu jkun hemm il-bżonn tal-permess mill-Prim Imħallef. Dan ifisser li kien se jkun il-Prim Imħallef dak iż-żmien magħżul direttament mill-Gvern tal-ġurnata li jiddeċiedi mingħajr dritt ta' appell għall-ebda parti. Dan kien qed isir għax fi kliem Tonio Borg stess u kien jaħseb li tajjeb li jkun hemm ċerta kontroll sabiex tibda inkjesta maġisterjali. Il-periklu ta' dak propost minn Gvern Nazzjonalista illum huwa evidenti aktar minn qatt qabel. Dan għaliex ftit snin wara li kien se jidħol dan il-kontroll, Gvern Nazzjonalista għażel bħala Prim Imħallef lill-Avukat Ġenerali ta' dak iż-żmien Silvio Camilleri. Jiġifieri kieku għaddiet tiegħu Gvern Nazzjonalista, il-kontroll assolut jekk isir inkjesta mitluba minn ċittadin mingħajr ebda forma ta' rimedju u appell kien se jkun fidejn Silvio Camilleri. Illum li waqgħet il-maskra tal-Prim Imħallef Emeritu Camilleri joħroġ fid-der il-pjan li kellu Gvern Nazzjonalista biex joħnoq kompletament dan id-dritt. Tonio Borg kien prova jikkonvinċi lill-Parlament li ma kienx se jkun il-Gvern li jikkontrolla dan id-dritt, imma il-kap tal-ġudikatura stess li jkun irid jagħti l-awtorizzazzjoni meta jara hu li hemm lok li ssir inkjesta maġisterjali. Jiġifieri l-ftuħ ta' inkjesta kien għal snin twal se jiddependi esklusivament minn Prim Imħallef li ma jdejja xejn pubblikament jgħid li hu dejjem qal li jekk tħawwad taħt il-Partit Laburista tkun premjat. Għal minn hekk ta' fanatiku politiku jgħajja lil laburisti arroganti u inkompetenti u Gvern Laburista bħala stupidu bla sinsla. Id-diżonestà fil-pjan tal-Gvern Nazzjonalista illum hija evidenti aktar minn qatt qabel. Fuq l-istess linja ta' ħsieb tkellem l-Avukat Robert Musumeci waqt il-programm Ħadd l-Aħbar fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Musumeci fil-fatt tkellem dwar intervent li kien għamel Tonio Borg biex l-inkjesti maġisterjali ma jintużawx bħala għodda l-persekuzzjoni politika li huwa l-ħsieb wara r-riforma li jmexxi l-Gvern illum. Meta il-Professur Borg dak iż-żmien Ministru kien qiegħed jippromulga l-liġi, kien għamilha ċara għal il-Gvern tiegħi, il-Gvern li fih jiena nifforma parti, Gvern Nazzjonalista, ma rridx li din tkun għodda ta' persekuzzjoni qiegħed nikkwota hawnhekk lill-Professur Borg dak iż-żmien Ministru kien ġab eżempju wkoll għal jiena ma rridx li Malta tispiċċa bħal l-Italja fejn xi ħadd jiġi il-forzi tal-ordni jħabtulek bil-lejl u jkaxkruk il-barra u ma tafx għaliex. Dana nerġa' ngħid qed nikkwota lill-Ministru dak iż-żmien Tonio Borg. Madankollu illum il-Partit Nazzjonalista ħareġ jattakka r-riforma li għandha l-istess linja ta' ħsieb li kellha l-aħħar Amministrazzjoni Nazzjonalista f'dan ir-rigward.